Din is-sezzjoni ħafna minnha ma jtawx daqshekk importanza. Imma hija importanti ħafna u hija parti mill-pedament biex aħna kellna ħajja healthy. Dan huwa l-ilma. Huwa importanti li nieħdu at least 2 litri u nofs give or take ilma kuljum li jiġu 5 tiflixken il-mażar u il-maġġor parti tagħha tista' titqasam madwar it-training u l-exercise. Jekk forsi mhux titrenja jew tagħmel eżerċizzju, huwa still importanti li tixrob l-ilma. Speċjalment dalwaqt ġej is-sajf dak ifisser hemm bżonn nixorbu iktar ilma. Ftakru li aħna ġisimna l-maġġor parti tiegħu hija ilma. U x'inti teqreq pereżempju qed titlef mill-ilma li ġismek ikellu. Allura jekk qed tagħmel eżerċizzju importanti li dak terġa' timlih. Ħaħallilkom ukoll link ta' iktar informazzjoni tal-Healthy Plate li huwa il-guidelines standard li aħna Malta nistgħu nimxu fuqu għan-nutrizzjon tagħna. Bħal dejjem jekk ikunx mistoqsijiet, kummentaw nisfel jew bagħtu lili. Saħħa!